żewġ elezzjonijiet sussegwenti. Issa xahar snin u għażmien twil. X'kont qed tagħmel dawn l-aħħar xahar snin minbarra li bqajt membru tal-partit? X'kont qed tagħmel inti? Kont qed ngħid kull min tala plajnuna minn għandi. Ġifieri il-ħaddiema kull min ġi għandi għall-għajnuna tiegħi tajtu mhux biss l-appoġġ tiegħi imma l-għajnuna wkoll professjonali tiegħi. Għajnt ukoll każini laburisti jiena. Għajnt ukoll kunsilli laburisti. Ġifieri kull min talab l-għajnuna jiena kont qiegħed hemm biex ngħinu. U ċertament jiena nemmen ħafna fil-kawża tal-ħaddiem hija li l-linja wkoll tax-xogħol tiegħi kellna kwistjonijiet kbar rinfaċċati bil-Gvern Nazzjonalista li jrid jagħti anke sensi lil ħaddiema, pereżempju l-aqwa eżempju ngħid jiena huwa l-eżempju tal-Air Malta fejn kien ħaddiema tal-General Workers Union madwar 900 għal 1000 ħaddiem fil-General Workers Union, il-piloti ġal-Air Malta, il-cabin crew ġal-Air Malta u anke l-inġiniera. Fejn jiena għent ikkoordinajt biex wan ġiet salvata is-sitwazzjoni tagħhom u ma natawx sensi. Kif ukoll illi kien hemm dak li sejjaħ il-patt aziendali, il-rescue plan, biex il-kumpanija saret iktar vijabli. E mbagħad kellna reċentement ukoll għajnuna li tajt il-ħaddiema tax-xatt jiena fis-sens ukoll li kellhom diffikultajiet fuq ir-riforma li rieda tissir fil-port, ġifieri jien kont dejjem qiegħed hemm anke għal dawk il-ħaddiema li sofrew inġustizzji. Ġifieri entom unkompli ngħinhom illa għaliex wara kollox dak huma l-prinċipji li jien inħadden ta' twemmin tiegħi twemmin laburista. Dr. Abela, inti proponejt mozzjoni fejn il-mexxej tal-Partit Laburista ma jiġix elett mid-delegati biss iżda tiftaħ din l-elezzjoni għal membri wkoll. Issa din minn xi delegati seta' tinftehmet li inti m'għandikx fiduċja fil-delegati fil-fatt dan il-każ. Fil-verità jien ma proponejt xejn, kienu l-istess numru ta' delegati, 122 delegat li proponewa din. Jien naturalment laqas kont l-oriġinaratur ta' ħadin, ġifieri l-idea oriġinali mhijiex ta' Giorgia Abela, però lejtilha l-profil jiena fis-sens li nemmen li f'dan il-mument il-Partit Laburista irid jagħmel ċertu riformi, ċertu tibdil. U din hija li l-grassroots tal-partit huwa importanti u nemmenha ħafna jiena li nagħtaw vuċi ċertu deċiżjonijiet li jieħu l-partit. Naturalment il-konferenza ġenerali straordinarja illi saret bl-ebda mod m'għandha tiftiham illi jien urejt xi sfiduċja fid-delegati. Tantu hekk li jingħad minn qabel anki jekk ikollha ma tgħaddix din mozzjoni jien kont se nissottometti ruħi għax arrieda tad-delegati, ġifieri indipendentement mill-mod kif kienet sassir u sassir fil-fatt il-votazzjoni. Ma li jiena qatt mill-bidu għandi fiduċja sieħa fid-delegati. Però qed ngħid iktar minn hekk illum. Jien qed ngħid id-delegati tal-partit ġol partit għandhom jingħataw iktar rwol ċentrali minn dak li għandhom illum. U qiegħed ngħid illi d-delegati għandna naqsmu l-pajjiżna u anki Għawdex f'reġjuni ħalli hemmhekk reġjuni pereżempju lejn in-Nofsa Malta, reġjuni lejn reġjun partikolari lejn it-Tramuntana ta' Malta. Ilala, għaliex kull reġjun għandu karatteristiċi partikolari tiegħu, hemmhekk issir id-diskussjoni bejn il-membri, id-delegati, il-kunsilliera, komitati lokali ta' distrett ukoll ħalli hemmhekk ikun hemm parteċipazzjoni iktar miftuħa fid-diskussjoni u l-partit ikun jista' joħloq u joħroġ bi pjanijiet li eventualment isibu postom fil-policies tal-partit. Ma li jien altru milli għandi fiduċja sieħa fid-delegati u nieħu pjaċir ngħid iktar u iktar illum minn qatt qabel illi qiegħed f'nofshom indur f'nofshom l-appoġġ bi li jgħat insib. Kif qed jilgħu delegati fil-fatt? Qed jilgħuni tajjeb ħafna, jien nirringrazzjahom, nirringrazzja wkoll il-bambini li tani din l-opportunità, li nibtendi din l-opportunità issa li jien narġa' nagħti s-sem tiegħi biex il-partit jirbaħ l-elezzjoni li ġejja. Dr. Abela, jeżistu delegati li għalkemm m'għandhomx mistoqsija fuq l-abilità politika tiegħek, idejjahom il-fatt li inti tinżel tajjeb ħafna man-nazzjonalisti. X'irrid ngħid bieħda m'iniex qed ngħid sigriti għaw li kemm il-medja li xaqleb lejn il-Partit Nazzjonalista, kif ukoll nazzjonalisti fit-triq jgħidulek intom lil Giorgia Abela għandkom bżonn bħala mexxej tal-partit u dana forsi li d-delegati iweġġaħhom jurtom. Idarrasom daw l-aġġettivi li nista' norbot. Inti kif tħossok f'dan kollu? Jeżistu wkoll floaters li għajdu hekk. Jeżistu floaters ukoll. Il-Partit Nazzjonalista m'hemmx dubju li jara fija teddida. Allura jagħmel minn kollox biex inissel dad-dubju fil-delegat laburista ħalli dik li jgħidu l-reverse psychology dak jibda jaħseb mela jekk dawk iridu hekk aħna rridu nagħmlu l-oppost. Jien li ngħid li sħabi d-delegati hija ħaġa waħda sempliċi ħafna.